L-screening għal kanċer tas-sider wassal biex fanqas minn 3 snin ġew salvati 130 ħajja ta' nisa differenti li kieku ma kienx l-intervent f'waqtu miċ-Ċentru Nazzjonali tal-Breast Screening dawn in-nisa setgħu tilfu ħajjithom. B'hekk, grazzi għall-investiment tal-Gvern fis-settur tas-saħħa qed jiġu salvati aktar ħajjiet tan-nies, kif tispjegalna l-persuna responsabbli mit-tmexxija ta' dan il-proġett Dr. Nadine Delicata. Bħalissa l-Programm Nazzjonali għall-Screening tal-Kanser tas-sider daħal sewa fit-tielet sena tiegħu, ġifier wasalna li fl-aħħar tas-sena nagħlqu l-ewwel ċiklu. Kellna feedback pożittiv ħafna u servizz li ntlaqa tajjeb ħafna minn nisa Maltin u Għawċin u rrid ngħid li għalkemm forsi niġġeneraw ftit ansjetà meta dak li jkun jirċievi l-invit u jrid jiġi għat-testijiet, naħseb li r-riżultati jitkellmu waħedhom. Il-vantaġġ li l-kanċer jinqabad fi stadju bikri jfisser probabilità ħafna akbar ta' u trattament ikun ferm anqas aggressiv milli kieku l-kanċer nqabad meta l-mara tħoss xi tibdil f'sidera. Sissa sibna aktar minn 130 każ ta' kanser tas-sider f'nisa li ma kellhom l-ebda ħjiel li għandhom il-bidu ta' din il-marda. U allura dawn in-nisa se jgawdu minn se jkollhom bżonn trattament inqas fit-tul, inqas aggressiv u se jkunu jistgħu jgawdu minn ħajja itwal. Ir-rata ta' parteċipazzjoni fil-programm ta' breast screening dejjem żdiedet minn sena l-oħra, minn 44% fl-2009 għal parteċipazzjoni ta' 65% fl-ewwel xhur ta' din is-sena.